Fi Spanja nirien kbar komplew jiqirdu eluf ta' ettari ta' art u bini waqt li l-pajjiż qed jgħix il-ħames l-itwal mewġa ta' sħana f'dawn l-aħħar 20 sena. Filmati miġbuda bidron f'Palacios de Hamus juri xeni ta' djar meqruda u siġar maħruqa fil-waqt li residenti kellhom jitilqu minn djarhom biex isibu kenn minn dak li qed ifissru bħala infern. F'Galizja, reġjun fit-tramuntana ta' Spanja, il-pompiri speċjalizzati kienu fuq quddiem fil-ġlieda tagħhom kontra in-nirien f'San Martino de Alvaredos. Ilna 4 tiem ngħixu hekk imdawrin bin-nar, ma stajniex norqdu, spiċċajna bla dawl u bla telefon, qed ngħixu żmien ikraħ ħafna. Il-Gvern Spanjol bat 500 soldat mit-taqsima militari tal-emerġenza biex jgħinu fit-tifi tan-nar. Iżda sħana kbira u r-riħ qawwiet waslu biex il-qija tkompli tisħon u l-affarijiet imorru mill-ħażin għall-ar. Eluf kellhom jabbandunaw darhom fosthom il-belt storika ta' Marathon wara li spiċċat miksija biċpar oħxon tal-irmiet. In-nirien bdew il-ħadd u sallum aktar minn 700 pumpir qed jissiltu magħhom bl-għajnuna ta' ajruplani u helikopters. L-istess sitwazzjoni fir-reġjun ta' Leon. Valentina Vidal, xwejħa ta' 75 sena, waħda mir-residenti li spiċċat b'tafuqa senduqa, qalet bleħen imqanqal. Tħossok bla saħħa, ma tista' tagħmel xejn. Kull ma stajt nagħmel kien li nitlaq, mort insib kenn fiċ-ċentru sportiv. Il-ġara tagħha Delija Lobato, anzjana ta' 78 sena, fisret id-dieqa tagħha mhux biss għal medet kbar ta' art li nqerdu fin-nirien imma fuq kollox għat-telf tal-ħajja umana. It-tfal żgħar li kellhom ħajjithom kollha qudiemhom, dak u l-aktar li jweġġani, imma l-bqija l-eliqi, id-djar sbieħ tagħna, is-siġar li nħarqu, għal dan kollu hemm soluzzjoni, nerġgħu nħawluhom u jekk ma narawhomx jikbru jarawhom uliedi, uliedi. Il-qerda f'dan ir-reġjun hija bla qies is-siġar kbar taċ-ċipress u tal-qastan inqerdu għal kollox braba maqluħ u meqrud u djar li għal snin kienu wens għal mijiet ta' familji spiċċaw irmiet f'dak li l-awtoritajiet Spanjoli qed ifissru bħala l-art staġun ta' nirien f'dawn l-aħħar 20 sena.